Id-deskrizzjoni tan-notar Pietro Caxaru, jiġifieri li hu kien filosfu, poeta u oratur, donna tindika li xi notar Maltin fil-Medjuevu kienu letterati. Inti ħdimt fuq in-notar Jacopo Bondin, editur ta' ktieb, kif timmaġina l-ambjent kulturali tan-notara medjevali? Tajjeb ħafna. Fil-fatt, Jacopo Bondin kien ko-editur ma' oħrajn. Jiena ma nistax ngħid 100%, però l-impressjoni li għandi li minkejja ciò kont ta' Malta qed inħarsu lej ċirku żgħir ta' nies li kienu jqilgħu x'jieklu permezz tal-kidba u li kellhom familjarità tajba ma ħanejtek ma l-istess kidbit li kont issib qed jaqraw nies tat-tip tagħhom, ta' klassi tagħhom, jew tal-professjoni tagħhom, ngħidu aħna fi bliet Taljani u f'pajjiżi oħrajn. Għaliex, għax l-ewwel nett wieħed irid iżomm f'moħħu li Malta kien hawn skola pubblika miżmuma minn fondi pubbliċi amministrata mill-università. Ġifieri mill-gvern mhux università tal-istudji. U għandna rekords tajbin tagħha din mill-1460 il quddiem nafu fiċ-ċert li ta' kull sena kien joħroġ salarju lil surmast li kien jgħallem hemmhekk. Nafu wkoll li kien hawn ħafna eżempji ta' nies li talmu mant nies jagħtu l-privat daw kienu. Speċjalment, jien nissuspetta li nies li kienu għadhom qegħdin jitalmu l-basics, l-alfabet, kif jaqraw, kif jiktbu, ma kinux imorru l-grammar school tal-imdina, ma kienu l-ewwel jibdew minn tutors elementari. Nafu wkoll li ordnijiet reliġjużi kienu jalmu hawnhekk. U għandna ħjiel tajjeb anke ta' xi testi li kienu jintużaw, klassiċi eċċetera. Issa in-notar mhux neċessarjament ikun mar l-università kif hija llum li inti tagħmel l-ewwel parti tal-kors tal-liġi u ssir notar tieħu diploma mbagħad kompli u tieħu toħodha t-avukat. Dawk ma kinux hekk. In-notar kien jitgħallem prinċipalment b'apprendistat ma' notar ieħor imdaħħal ħafna iktar fi żmien minnu jkun imqabbad sewwa u jibda jitgħallem miegħu eċetera. Kien hemm ċertu training rid bil-fors konta fil-Latin. Manni xinejdu il-kidba ma kienieċ xi ħaġa tal-maġġoranza tan-nies, allura inti li tkun taf tikteb kienet strument importanti taqla x'tikol minnu, eċetera. U nafu wkoll li kien hemm qatt ta' notara Maltin li kellhom anke xogħol issibhom se preferenzi, qed ngħid informazzjoni mhux volum sħeħ ta' informazzjoni ta' xi silta l-ewwel hemm. Issib li hemm semmin barra minn Malta wkoll. Allura jekk nista' niġi għal Pietru bla dubju dik il-frażi miktuba minn xi ħadd qarib tiegħu li kellu anke forsi skop li kabru jnefħu jpinġeħ f'kulur sabiħ. Okej. Però hija naħseb li mhix frażi għal kollox żbaljata għaliex daw in-nies kienu anke kif ngħidu jiddilettaw b'ċertu testi u b'ċertu għarfien kellhom ċerti standards kulturali bejnietom. Għandna xi testimenti minn tmiem is-seklu 14 u s-seklu 15 fejn anke jissemmew kotba, pereżempju qed jiġi f'moħħi bħalissa kotba li kienu ta' isqof ta' Malta. Kien hawn kultura ta' ċertu level, kemm din tista' tkabbara mbagħad biex tgħid mela allura n-nutara kollha ta' Malta kienu ta' dak il-level diffiċli wieħed jgħid, jiġifieri mhux in-nutara kollha kienu Pietro Caxaru. Imma Pietru naħseb jirrappreżenta numru żgħir ta' nutara li vera ridu jeċċellaw f'dak li qed jagħmlu. Mistoqsija oħra x'taq nansaqsuk, x'lingwi kienu jkunu jafu n-nutara medjevali Maltin u Bondin se ta' sab xi problema bil-lingwi tal-kultura?
Tajjeb ħafna, fil-fatt meta pubblikajt dak l-artiklu jiena fuq Ġakbu Bondin, kien volum. Ippubblikat minn xi ħadd li huwa Katalan u jallem f'Sardenja, għax hemmhekk għadhom anke jużaw il-Katalan f'Alghero, eċetera. U kien propju bit-tema tal-kuntatt tal-lingwi u tal-kulturi. Ħadd gost ħafna li kienet opportunità li noħroġ naqra dak it-tarif. M'għandix dubju li kien hemm ħadd ieħor qabel li kien diġà ġifideh, jiġifieri ma jinxtaqt li bħalma jgħidux tenfasizza iktar din is-sejba għaliex hija xi ħaġa li hija ta' interess li miċċokon ta' Malta għandek xi ħadd li 1526 qiegħed jipparteċipa ma' nies oħrajn ġewwa Napli biex jeditjaw mill-ġdid kronaka antika ta' din il-belt 1526 u nafu fiċċert li Bondin kienet jivvjaġġa dak iż-żmien, nafu li kien anke msemmi fil-minuti tal-Kunsil tal-Gvern tal-Università għaliex kien ħalla l-istudenti jew Malta lampa stampa, ma kellhomx min jgħallimhom u din ikkreat problema għall-familji tal-imdina, eċċetra. Bondin żgur li kien jaf il-Latin, għax mill-latti tiegħu li għandna dejjem qiegħed regolarment juża l-Latin. Bla dubju kien jaf l-isqalli, ma nixi nejdu kellu l-Malti mitkellem, jiġifieri dan huwa dak iż-żmien kien għadu prattikament dialett tal-Arabi. Imma diġa bl-impatt tal-isqalli. Li hemm interessanti li jekk taqra l-istoriografija tar-Renju ta' Napli, dan il-ktieb tal-1526 jissemma bħala xempju ta' dialett Napletan. Jiġifieri da Bondin minn Malta kien qiegħed jieħu sehem f'din il-pubblikazzjoni li tissemma bħala biex ngħidlek benchmark ta' dialett li mhux dak ta' Żqalija imma ta' Napli, propjament in-Napletan. Li interessanti, kemm kien jitkellem in-Napletan Bondin ma naf. Provajt niddetermina x'kien ir-rowl preċiż tiegħu f'dan l-isforz umanistiku biex imma diffiċli tifrett meta inti kull ma għandek huwa menxin fil-prefazzju. Diffiċli biex tiddetermina allura x'ikun għamel l-individwu partikolari. Vera interessanti għalija din li dan okkupa ruħu b'dan il-mod kellu dawn il-kuntatti. Qed nitkellmu Napli, qed nitkellmu San Giovanni Rotondo. Ġifieri u sħabu l-oħrajn ma kinux sqallin. Irnexxielu jistabbilixxi dan il-kuntatt u jaħdem f'dan l-ambjent. Ġifieri. Li tindikalek li wkoll kemm kien hemm ċerta familjarità ambjentali bejn dawn il-kulturi tal-Mezzoġorno u anke tindikalek il-mobilità. Aħna ħafna drabi meta naraw l-istorja ta' Malta naraw minn perspettiva lokali Maltija u mhux dejjem napprezzaw did-dimensjoni tal-mobilità. Ħafna nies kienu jivvjaġġaw, kellhom kuntatti, kienu għamlu esperjenzi barra u dawn kienu kontributi importanti. Xi ktieb editja Bondin? Bondin editja kronika li kien il-claim kienet li din hija kronika ta' Giovanni Villani. Kienet diġà teżisti f'manuskritt tas-seklu 14, sawru diversi kopji matul is-seklu 15, kien hemm anke minn kien diġà prova ineħħi ċertu żbali li kienu daħlu għadana meta inti tikkopja manwalment, dejjem qed iżid u tkabbar u t-tellef mill-oriġinalità. U ġi deċiż li jistampaw allura kronika di Partenope, Partenope huwa Napli, il-belta Napli, dan kien 1526, erba' sin qabel ma ġew il-kavalliri f'Malta, u sissa li nista' nara jien huwa l-ewwel darba li Malti jmiss mad-dinja tal-istampar. Mhux kotba stampati li jkunu in your ownership, dikka differenti, m'għandix dubju li kien hemm diġà Maltin li kellhom kotba stampati, imma din qed ngħidu li inti stess tkun ipparteċipajt fil-pubblikazzjoni. U
ma nix nejdu mill-lat Ewropew din ma kellha l-ebda news value, ġifieri li inti għandek xi ħadd li qed joħroġ ktieb 1526 just purament normali. Imma mill-Angolo Malti għalina tfisser xi ħaġa fl-istorja kulturali tagħna. Allura wieħed jista' jgħid li mhux il-kavalliri daħlu din l-esperjenza ġdida tal-istamparax, kien hemm Malti diġà li kienu nnexxielu ħanuża frażi forsi naqra kattiva ma' bondin, id-effess dembu f'dan il-proċess. Għalfejn l-involviment ta' Bondin fl-istampar ta' dan il-ktieb irid jitqies importanti għall-kultura storika ta' Malta. Parti minna diġa qed jiġifieri, però hemm xi ħaġa oħra wkoll naħseb. Aħna għalina speċjalment li nikbu l-istorja. Dan huwa forsi l-ewwel effort, l-ewwel sforz ta' storjografija. Jiġifieri qed nitkellmu iktar minn 100 sena qabel Gianfrancesco Abela. Ovvjament, Abela jibqa' missier l-istorja ta' Malta. Imma aħna ta' min inżommu f'moħħna li l-ewwel storjografija li mess magħha xi Malti ma kienx dik ta' Malta. Kienet dik ta' Renju ta' Napli. U m'għandix dubju li kieku kien hemm okkażjonijiet oħrajn fejn Maltin eruditi ta' ċerta edukazzjoni notara jew mhumiex. Kien hemm anke Maltin li marru l-università. Seklu 15, seklu 16. Kont tistaqsihom fuq l-istorja, ma kinux ħodu jgħidulek fuq Sant'Anġlu u fuq l-Mdina u fuq Għawdex, kienu se jgħidulek fuq ir-Renju. Dan kien l-istat tagħhom, dan kien pajjiżhom, jiġifieri huma kienu jħossuhom parti sħiħa minn dik ix-xi ħaġa ikbar. U juru familjarità, jiġifieri kienu jafu x'inhu għaddej u m'għandniex xi ngħidu mbagħad inti l-ktieb bid-diffużjoni tal-istampar ma jibqax il-prerogattiva tal-ftit imma jinferex. Għax inti għandek mijiet u mijiet ta' kopji ħerġin, allura inti frixt imbagħad ix-xibka tiegħek. U naħseb dik li ġara li l-ewwel tappa fl-istoriografija hawnhekk propju tmiss mal-istampar li għandha effett rivoluzzjonarju fuq l-arfien. Waqti imra.